Huma bosta dawk li adottaw xi ferħ ta' qattus ta' madwar 4 ġimgħat biex irabbih bħala pett. Mirjam Spiteri, ħaddiema mal-Animal Welfare, għamlet dan għal 20 ta' drabi u dan biex issalva qtates żgħar li jkunu spiċċaw mingħajrhom. Dan għamlitu wkoll f'dawk li mhumiex il-ħinijiet normali tax-xogħol. Li għamil differenti hu illi l-kittens li kienu barra, speċi nqabdu minn barra mill-Animal Welfare, ġibtom hawnhekk id-dar tiegħi u kont qiegħda nkun il-bottle feeder tagħhom. Ġifieri kont qed inqum kull sagħtejn, kull 3 sigħat intihom jixorbu. L-ikbar numru ta' frieħ li kellha f'dara f'daqqa kien 37, frieħ li żgur żammewha biżla bl-attenzjoni u x-xogħol li dawn kellhom bżonn. Bdejt minn Marzu, sa Lulju qbajt għaddejja jiġifieri, b'kollox kelli 151 u mietu li ma salvajniex jiġifieri mietu 37. Il-kumplament kollha sibtilhom home. Ħafna huma tal-impressjoni li qattus huwa annimal indipendenti ħafna. Skont Spiteri dan huwa minnu. Iżda meta tkun qed trabbi ferħ minn flok ommu, kważi lanqas tista' tneħħi għajnejk minn fuqu. Trid tisqi kull sagħtejn jew kull 3, iridu attenzjoni kbira, trid toħdilhom ħsieb l-għajnejn, tgħinhom biex ikunu jistgħu jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom. Tara x'diffikultajiet ikollhom trid iżommhom aġġornati mal-vet fihom xogħol kbir. Spiteri tenniet li l-impressjoni tal-pubbliku li kull qattus li jaraw fit-triq huwa abbandonat mill-hom mhux dejjem tkun korretta. Jekk meta jkun liter pereżempju ta' 4 jew 5, jien laqqas tinkwetani illi m'għandhomx għalfejn jippanikjaw illi jċemplu lill-Animal Welfare mill-ewwel għax din il-mader trid toħroġ tfittex tiekol. Il-problema hi meta jsibu xi kitten wieħed jew 2, dawk sinjali li l-om il-mader tkun abbandonathom. L-uniku appell ta' Mirjam kien biex sidien prospettivi tal-qtates ikunu ċerti li l-qattus iridu jrabbuh f'darhom. Għax dawn huma annimali li għandhom ħafna mħabba x'jagħtu lil sidhom, imħabba li sfortunatament seta' ma kellhomx ċans jagħtu lil ommhom.